Nhar it-12 ta' Awwissu kmieni filgħodu, inċident ta' traffiku ħalla 2 persuni mejta u 5 oħra midruba gravi. L-inċident seta' kellu konsegwenzi ferm aktar serji li ma kienx għall-intervent fuqtu minn 2 membri tal-ekwipaġġ li kien hemm fuq ambulanza li kienet involuta f'ħabta frontali ma' karozza. Minkejja li t-tnejn indarbu fl-inċident, waħda minnhom gravi, Rita Fenek u Ignazio Pullara, 2 volontieri tas-Salib l-Aħmar, baqgħu jassistu lill-vittmi kollha sakemm huma stess ittieħdu għal kura l-isptar. Aħna konna on duty bl-ambulanza, hija xi ħaġa li aħna trejnjati għaliha, però qatt ma tistenna li ħajkun hemm inċident fejn l-ambulanza direttament ħad tkun involuta bil-passiġġieri jew il-kru li kien hemm fiha. Il-fatt li konna bit-training tagħna konna preżenti fuq il-post għamlet id-differenza għax f'sitwazzjonijiet bħal dawn huwa l-ewwel ħin huwa kritiku. Dr. Jonathan Joslin, tabib li kien fuq il-post tal-inċident, għalli permezz tal-azzjoni tagħhom ġiet salvata il-ħajja ta' mill-anqas 2 persuni oħra. Kien għalhekk li d-Dipartiment tal-Emerġenza irrikonoxxa lil dawn iż-2 volontiera għall-att ta' qlubija li urew. Waqt li ppreżenta ċ-ċertifikat ta' rikonoxximent, Dr. Joslin spjega li bil-ġrieħi li ġarbu, il-volontieri tas-Salib l-Aħmar setgħu baqgħu bil-qiegħda jistennew l-għajnuna. Madankollu huma għażlu li jmorru jgħinu lill-vittmi l-oħra tal-inċident. Stupito, sinċerament non me l'aspettavo. Għalina ma kienx mistenni, speċjalment li aħna minna d-dover tagħna dak li nittrejnjaw għalih fis-soċjetà. Nixtieq nieħu l-opportunità biex fissem il-kollega u fissem is-soċjetà tas-Salib l-Aħmar nirringrazzja l-istaff ta' Mater Dei u napprezzaw l-inizjattiva ta' dan l-award kif ukoll ix-xogħol siewi li jagħmlu ta' kuljum. Rita u Ignazio saħqu dwar l-importanza li persuna tkun imħarġa fl-ewwel għajnuna. Tecniche di first aid sono fondamentali. U kif qal il-kollega tiegħi Ignazio, li tilħaq il-persuna fil-bżonn fl-inqas ħin possibbli tagħmel id-differenza kollha. Permezz tal-training tal-first aid, ma tistax tajt f'liema sitwazzjoni ssib ruħek, però training ħajtik il-possibilità li jekk jinqala xi ħaġa tista' tassisti. Huma appellaw lill-pubbliku biex jitħarreġ aktar ħalli jkunu jistgħu jagħtu l-ewwel għajnuna. Aħna l-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar nappellaw il-pubbliku li jitħarreġ fil-first aid biex jekk tinqala sitwazzjoni jkun jista' dak li jkun jista' jassisti. Bħala Soċjetà tas-Salib l-Aħmar noffru daw il-courses u wieħed jista' japplika billi jżur il-website tagħna.